Totsa hija l-kumpanija implikata fl-iskandlu taz-zejt qabel 2008 u li l-aġent Malti tagħha huwa George Farrugia li fi frar li għadda ingħata maħfra presidenzjali dwar dan il-każ. Iżda l-kumpanija Totsa baqgħet tirbaħ il-kuntratti anke wara l-2008 kif żvelat mir-rapport tal-Awditur Generali li identifika nuqqasijiet serji fix-xiri taż-żejt. Waqt laqgħa oħra tal-kumitat tal-kontijiet pubblici l-uffiċċju tal-Awditur Generali ikkonferma li l-kumpanija Totsa rebhet 9 kuntratti minn 11 f'temp ta' sentejn. Fl-2008 kien hemm 5 tenders u l-5 li huma nataw lit-Totsa. Fl-2009 ingħataw 4 tenders lit-Totsa, wieħed lill-BB Energy u ieħor lill-Petrodeal. L-Awditur Ġenerali indika li 4 minn dawn id-9 kuntratti li rebħu it-Totsa f'dawn is-sentejn ingħataw lil din il-kumpanija minkejja li ma kellix l-aħjar offerta. 4 istanti meta it-Totsa ngħata kuntratt. Ieta jew erba x'ekk. Dawn il-kuntratti ingħataw fiż-żmien meta l-minuti ħadu forma ta' taż-żejt u tpinġijiet u għalhekk l-Awditur Ġenerali jgħid li ma setax jivverifika kif ittieħdu dawn id-deċiżjonijiet. Mir-rivista tal-minuti ma kienitx ċara ta' din id-differenza kif ġiet aġġudikata u anki fit-tender ma ħarġitx ċara wkoll din id-diskrepanza. Il-minuti f'dan il-każ ma setgħux jgħinuna nifhmu kif qed jiġu evalwati t-tenders, dik id-diffikultà tagħna. Is-segretarju parlamentarju inbonniċi qal li għandu informazzjoni li kien fl-aħħar tal-2003 l-minuti bdew jittieħdu bit-ħażiż. Dan wara li l-kumpanija Travigura illi George Farrugia huwa wkoll rappreżentant tagħha rebħet kuntratt minkejja li lanqas biss tefet l-offerta. L-Awditur Ġenerali fisser dawn il-minuti ta' taż-żejt bħala inaċċettabbli u li jiksru l-prinċipju ta' governanza ġusta. Fl-ebda mod ma tista' tasal għal l-ebda sens mit-taż-żejt li hemm. Fl-opinjoni tagħna dan mhumiex minuti ta' meeting. U huma ġew preżentati lilna mill-Enemalta wara l-minuti tal-meeting. L-Awditur saħansitra qal li kemm ilu fil-kariga qatt maltaqa' ma' każijiet oħra fejn kien hemm dan il-livell inaċċettabbli ta' minuti. Kemm ili fil-kariga jiena qatt ma sibna dan għal-livell ta' minuti. Minħabba dan in-nuqqas ta' dokumentazzjoni xirqa l-Awditur Ġenerali jgħid li ma jistax jassigura d-deċiżjonijiet fix-xiri taż-żejt itteħdux b'integrità. L-informazzjoni li ġbartu, nista' nassiguraw ruħna li huwa integru. Aħna qed ma nistgħux. Il-kuntratti l-kumpanija Totsa ma natawx biss fiż-żmien meta ma kinux jittieħdu minuti diċenti iżda anke meta pajjiżna ma kellu l-ebda policy dwar ix-xiri taż-żejt. L-Awditur Ġenerali fisser din is-sitwazzjoni bħala policy vacuum u ddikjara li m'għandu l-ebda idea abbażi ta' xiex l-Enemalta kienet tieħu d-deċiżjonijiet u tonfu il-biljuni ta' euro fix-xiri taż-żejt bejn l-2008 u l-2010. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami prova jmeri l-Awditur billi jgħid li d-dokument ta' rakkomandazzjoni dwar ix-xiri taż-żejt publikat fl-2003 kien fil-fatt minnu nnifsu policy. Iżda l-uffiċċju tal-Awditur Ġenerali qal li dan bl-ebda mod ma jista' jitqies bħala policy. Sa qabel Jannar tal-2011 id-deċiżjonijiet ta' biljuni ta' euro f'xiri taż-żejt kienu jittieħdu mingħajr l-ebda regoli stabiliti. Kien l-uffiċċju tal-Awditur Ġenerali li spjega kif pajjiżna ma kellu l-ebda policy għax-xiri taż-żejt u għalhekk m'għandu l-ebda idea ta' kif kienet topera l-Enemalta f'dan il-qasam. Ma kien hemm l-ebda policy qabel din il-policy li ġiet fisseħ fl-ewwel ta' Jannar 2011. Jiġifieri ma nafx kif kienu joperaw ħanajtek, għax ma kien hemm l-ebda policy, ma nafx policy framework kien jirregolhom dak iż-żmien, għax m'hemm l-ebda policy li l-Enemalta tatna. B'mod repetut għad-domandi tal-membri tal-kumitat tal-kontijiet pubbliċi, l-Awditur Ġenerali konferma li x-xiri taż-żejt kien isir mingħajr policy. Aħna saqsejna l-Enemalta x'policies kien hemm jirregolaw il-perjodu 2008 sa 2011, dak il-perjodu interess tagħna. L-Enemalta tatna policy li tkopri biss 2011. Meta tlabna l-iktar informazzjoni, l-Enemalta qatt ma proponitilna policy li tkopri 2008-2010. La bil-miktub u laqas bil-form. In-naħa tal-Oppożizzjoni provat tmerri dak li kien qiegħed jgħid l-Awditur bil-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami jerġa' jiddefendi tmexxija tal-eks ministru Austin Gatt. B'ħafna jatt Fenekadami kwota dokument ta' rakkomandazzjonijiet u qal li din kienet il-policy dwar ix-xiri taż-żejt.
L-Awditur Ġenerali wieġeb li fen akadami kien kompletament żbaljat għax id-dokument imsemmi minnu bl-ebda mod ma jista' jitqies bħala policy. Il-statements tiegħek huma kompletament żbaljati. By no stretch of the imagination, ma jitqies bħala policy document. Id-dokument ta' rakkomandazzjonijiet li semma Beppe Fenekadami biex jipprova jmerri li l-Awditur Ġenerali ma kien fih l-ebda gwida dwar kif għandhom jingħataw it-tenders taż-żejt. Dan il-dokument ma jgħinx il-Fuel Procurement Committee jevalwa tenders. Dan il-Fuel Procurement Committee ma jistabbilixi l-ebda kriterja. L-istess mod li aħna derilna li dawk il-minuti mhumiex minuti, dan il-policy mhumiex policy. Imbilli wieħed joqgħod iħassis il-figuri ta' tenders mhux qed tieħu l-minuti. Bl-istess linja ta' argument jien qed ngħid li dan mhuwiex policy. In-naħa tal-Gvern staqsiet kemm il-darba lil Beppe Fenekadami x'kien fiha din il-policy li kien qed isemmi iżda l-viċi kap nazzjonalista rrifjuta li jwieġeb. Tgħid spjegana l-onorevoli Fenekadami x'inhi l-policy allura skontu? Għannifhem? Intant it-tielet sessjoni tal-kumitat tal-kontijiet pubbliċi reġgħet kienet ikkarakterizzata minn attakk tal-oppożizzjoni fuq l-integrità tal-Awditur Ġenerali. Mr. Chairman, il-tip ta' konfront li jekk jissemma huwa attakk fuq l-indipendenza tal-uffiċċju tagħna, huwa attakk.